Il-karta ta' kreditu tiegħek tista' tkun fil-mira ta' posta li jixtiequ japprofittaw minnek. Kun ċert li dejjem iżżomm il-karta ta' kreditu tiegħek f'post sikur. Importanti li tħaresha eżatt kif inti tħares il-flus kontanti tiegħek. Dawn ma tħallihomx jiġru jew fidejn kulħadd. Jekk b'xi mod il-karta ta' kreditu tiegħek tiġi nieqsa, allura inti għandek tirrapporta il-karta ta' kreditu immedjatament. Sa fejn ta' fint jista' jkun illi ġiet misruqa. Sabiex tkun tista' tagħmel dan malajr, għandek iżżomm lista ta' l-isem tal-karta ta' kreditu u l-istituzzjoni finanzjarja li ħarġitha, in-numru tagħha, id-data ta' skadenza, in-numru fejn tista' tċempel 24 sija kuljum fejn inti tista' tirrapporta dan, kif ukoll il-bilanċ tal-kont tiegħek. Din il-lista m'għandix tinġar miegħek u għandha tinżamm f'post sigur. Importanti immens li tiffirma l-karta eżatt kif tirċiviha. M'għandek qatt tikteb in-numru tal-karta ta' kreditu tiegħek f'email jew tagħti n-numru fuq it-telefon. Il-karta ta' kreditu ma tissellifx. Qatt m'għandek tagħti il-karta ta' kreditu u d-dettalji tagħha lil ħbieb jew familja, ikunu min ikunu. Għażel PIN faċli biex tiftakru iżda diffiċli għal ħadd ieħor li jaqta'. Tuża qatt dati bħal jum ta' twelid tiegħek għax ikun aktar faċli li xi ħadd jaqta' dan in-numru. Il-PIN għandu jiġi memorizzat u mhux miktub u ġorru miegħek, u meta tdaħħal il-PIN tiegħek għandek taħt il-keypad ħalli ħadd ma jarah.